L-għaqda żgħażagħ Laburisti twaqfet 30 sena wara li twilet il-Partit Laburista. F'dan iż-żmien il-Partit Laburista kien għaddej minn perjodu diffiċli minħabba l-qasma mterna. Qasma li rat li l-Perit Domintov jieħu tmexxija tal-Partit Laburista fl-età żagħżugħa ta' 33 sena. F'dan il-perjodu tliet żgħażagħ illi minn dejjem imbuttaw ideat friski u progressivi fih dan il-Partit Laburista waqfu l-għaqda taż-żgħażagħ. Il-ktieb Iż-żgħażagħ fil-Partit Laburista huwa x-xogħol ta' René Monsenier. Dan il-ktieb qed jiġi pubblikat fl-okkażjoni tas-60 anniversarju mit-twelid tal-Ferra taż-żgħażagħ. Huwa ktieb miktub miż-żgħażagħ għaż-żgħażagħ dwar iż-żgħażagħ wara kollox. Għalhekk żagħżugħ jista' jsib l-isfond storiku tal-Partit Laburista fi ftit linji minn hemm jaqra forsi volumi sħaħ, imma hemmhekk isib il-kontenut kollu. Il-ktieb Iż-żgħażagħ fil-Partit Laburista jirrakkonta fis-sfond politiku l-istorja ta' żgħażagħ qaċċana l-bidla, il-persekuzzjonijiet li għaddew minnhom żgħażagħ tal-Azzar u l-ġlieda tagħhom għal Malta ħielsa u Repubblika. Dan il-ktieb li fil-manifestazzjoni tal-ewwel ta' Mejju ser ikun qed jinbih bi prezz ridott ta' €5 jinkludi fih dokumenti u ritratti esklusivi.